Fis-sena li timmarka l-15 anniversarju mit-tul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea, il-Prim Ministru Joseph Muscat iddeskriva lil pajjiżna bħala punt ta' referenza biex ilaqqa pajjiżi flimkien ħalli taħt l-istess saqaf jiddiskutu u joħorġu b'soluzzjonijiet. U għal dan waqt laqgħa ta' livell bejn 25 pajjiż Għarbi u Ewropew li qed issir għall-ewwel darba fl-istorja biex f'pajjiżna jiddiskutu l-bżonnijiet u drittijiet tal-persuni b'diżabilità. Fil-waqt li tenna l-bżonn li bħala pajjiż ridu nkunu iżjed ambizzjużi, il-Prim Ministru qal li fl-aħħar snin sar ħafna xogħol biex ikun sfruttat il-potenzjal tal-persuni b'diżabilità. Fosthom id-dħul ta' liġi li titlob lil min jimpjega biex 2% tal-impjegati jkunu persuni b'diżabilità u l-ftuħ ta' residenzi li jgħinu fl-inklużjoni. Qal li ltaqa' ma' persuni li qatt ma kienu joħolmu li jkollhom impjieg u li llum qed jibnu karriera ta' suċċess għalihom u għal qrabathom. Intant waqt dan il-forum ir-rappreżentanta mill-Kummissjoni Soċjali u Ekonomika tal-Ġnus Magħquda qalet li Malta hija esperta ideali biex tmexxi konferenzi, fora u workshops f'dan il-qasam. Malta is the connecting point. It's part of the European Union and the European policy network, and why can we not bring the different networks together here? So after 2 years, I'm very happy to see that this idea materialized in such a comprehensive way. Is-Segretarju Parlamentari Anthony Deċelis wera sodisfazzjon għal mod kif pajjiżna organizza laqgħat fuq livell internazzjonali bħal dan biex is-soċjetajiet mondjali jsiru dejjem aktar ġusti ma' kulħadd. U issa ħloqna dan il-forum u permezz tiegħu ħajkomplu jkun hemm iktar kollaborazzjoni biex nitalmu minn xulxin, naraw kulħadd x'qiegħed jagħmel, nitilqu l-bot mis-silo approach milli kulħadd jaħdem għar-riħ, kif ukoll nippruvaw flimkien ngħinu biex inkissru l-barrikati ħalli kulħadd jiżviluppa l-abbiltajiet tiegħu biex nimxu l-qudiem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.